Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri appella lill-President ta' Malta George Vella biex jassumi r-rwol importanti ta' patrun u difensur tal-interessi tal-kittieba u l-pubblikaturi u li jagħti l-appoġġ tiegħu lill-attivitajiet tal-Kunsill tal-Ktieb. Waqt ċerimonja tal-għoti tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-Palazz ta' San Anton, Mark Camilleri ddikjara li f'dawn iż-żminijiet ta' sfidi l-industrija tal-kotba u l-kittieba tagħha jibqgħu għajn ta' tama li tindirizza l-isfidi tal-biża', iċ-ċensura u d-degradazzjoni politika. Dik kienet l-ewwel darba li ċ-ċerimonja tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb saret taħt l-awspiċi tal-President tar-Repubblika hekk kif il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb iddistakka ruħu mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan wara l-akkużi serji fuq l-Uffiċċju tal-Prim Ministru brabta mal-qtil ta' Defni Karwana Galizja bil-Kunsill ħass li kellu dmir li jissalvagwardja l-interessi tal-imsieħba tiegħu u jiddistanzja lilu nnifsu minn Kastiljan. Camilleri rrimarka li għalkemm Karwana Galizja ma kienitx awtriċi ta' kotba, xorta kienet waħda minn ta' ġewwa bħala kittieba u l-qtil tagħha jibqa' inaċċettabbli. Sadattant għal sena oħra l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb baqa' jaħdem biex jissapportja lill-industrija u jrawwem l-imħabba għall-qari, tant li reġa' għolla l-valur monetarju tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb kif ukoll żdied il-livell tal-proċess diġà rigorus tal-aġġudikazzjoni. Matul is-serata kienu premjati l-kittieba Trevor Zara, Steve Borch li ħażew ċunuri kif ukoll Joseph Pirotta, Marie Briguglio u l-kumpanija Kite Group.